Ser issegwu edizzjoni ta' Kellimni, il-podcast ta' gwida li miġjub lilkom minn Ferrara Casa, Amrita Foot Care and Wellness Center, Mercedes-Benz Malta, Valletta Glass, l-Awtorità għall-Ambjent u r-Risorsi, Mattress Collection, Pizza Hut. Savor the flavor at Pizza Hut, where our love for pizza meets perfection. Indulge in a variety of pizzas with 3 irresistible crusts. Create your own masterpiece or enjoy the best of both worlds. Visit our website, pizzahut.com.mt or our stores. It should cost $1 billion to look that good. Take it all off, it's pure. It should cost $1 billion to look this good. Check my technique. All the pretty boys to the floor. Million Gold, the new fragrance by Rabanne. Jaha ngħidlek Mr. Carlo Borgbonacci. Għalix bil-mister? Ma nafx, emma ek, inti naħseb l-iktar leħen famuż f'Malta. Fl-opinjoni tiegħi ma jiena gbirt nisma' leħnek kullimkien. Jiena lija li inti jagħtaw is a bit of an honor for me. Għax naf li ma tantx tagħmilhom dawn l-intervisti. Suppost ma kellekx tagħmili l-iskom, da? Għatli feel at home. Le. Feel at home. Imma inti ma tantx int persuna li narak tagħmel l-intervisti. Allura. Soltu nagħmilhom il ħaddieħor. Eżatt, jiġifieri. Qiegħed komdu s'issa. Tables at end, ejja. Mela l-ewwel ngħid grazzi ħafna tal-li ġejt. Pjaċir tiegħi. Kif tkellimna inti persuna pubblika, però fl-istess ħin persuna fil-pubbliku, tajjeb, però persuna relattivament privata. Fil-karriera tiegħi dejjem fittixti l-bilanċ. Ġifieri xogħolna huwa fil-pubbliku, titesponi lilek innifsek, fir-radju tesponi leħnek, għandek social media llum li għal żmien twil jien ma kontx niddependi minnha. Għadni qed nintegra fiha. Illa trid tiddedika ħafna ħin u kontenut għas social media. Mbagħad għandek it-televiżjoni. Li huwa sabiħ tagħha li huwa pajjiż tant żgħir u malajr tesponi ruħek u l-vantaġġ huwa li ssir popolari malajr. Però inti l-familja tiegħek dejjem isek hekk. Ma kienx deċiżjoni maħsuba, ma hija fin-natural tiegħi li jien ma nitkellimx fuqi. Nitkellem fuq affarijiet li jirrelataw magħhom in-nies. Però ma nużax lili bħala eżempju. Aġġieli tisma' min jirrakkuntalek, jien naf jekk tgħidli xi ħaġa li ġratlek il-supermarket, jissejgħet il-każ ikun hemm xi ħaġa mela ħa ngħidlek tiegħi. Eżatt. Jien dak li jkun ittieħ l-ispazju tiegħu. Jekk dak huwa rakkont tiegħek ma rridx nirrakkonta xi ħaġa simili jiena biex qisni nsupera l-istorja tiegħek. U l-istess fejn tidħol familja. Ftit ikunu l-okkażjonijiet li nitkellem fuq il-familja. Apparti il-fatt li l-familja issa hija stabbilita kulħadd għandu triqtu ma rridx li jkunu taħt id-del tiegħi. Inti nannu issa? Nannu. Ta' kemm? Sissa ta' prinċipessa jisimha Jade. Sissa. Kalla jrid ix-xahar iddieħel nistennew newcomer oħra fil-familja. Ma tafux hekk boy jew girl? Nafu. Ma mhux ħatajt. Waħda minnhom. 50-50 chance. Kif ħassejtek ħajra ta' sirt nannu l-ewwel darba? L-għonet ma tidirx nannu inti. Le. God bless you. Di ma nifhimix. X'jiġifieri? In-nannit għandhom wiċċ. Għax għadek tidher żgħir. Iva, b'daqshekk. Għandek wiċċ ta' nannu? Iktar ma jgħaddi żmien, iktar ħad tkun skarsa di tan-nanniet li jkunu żgħar. Ella għaliex meta wieħed jirrifletti l-etajiet illi qed iġibu tfal fid-dinja, għax tittoqgħod attenti, tkun politically correct kif titkellem illum il-ġurnata. Din xi ħaġa li tgħaddili ħafna minn moħħi, kemm ħajkun hawn nanniet illi mhux ħajkollhom l-okkażjoni illi jaraw in-nepotijiet tagħhom jiżżewġu pereżempju, jekk jiżżewġu. Tagħmel differenza. Ġifieri naħseb illi wasal iż-żmien li wieħed jistaġeb li tara nanniet illi ma jtux l-impressjoni huma nanniet u huma nanniet. Imma back to you, kif ħassejtek meta sirt nannu? Isna ħanibda rabbi jiena. Għax irid ngħid in it-trobbija tat-tfal tagħna
U għahom forsa nizvijalek mis-suġġett, jena nara, u għet nara anki b'optika ta' l-insegwi ġenituri li għadhom żgħar. Kemm hawn ġenituri dedikati għat-tfal tagħhom, hawnhekk qed nirreferi għar-raġel iktar milli għall-mara issa, fis-sens li jien fi żmieni xogħol ma kienx jippermetti li jkolli biżejjed ħin għall-tfal. Ma rridx imur fl-estrem li ma kellix ħin għall-familja, imma xogħol li kien li minn dejjem ir-radju kmieni filgħodu, kelli l-clubbing fil-għaxija, weekends ukoll. So l-periodu tiegħi kien limitat. Jien inserta kien il-każ kienet deċiżjoni bejni u bejn il-mara li l-mara trabbi l-familja, allura kienet esposta aktar minni għat-trobbija ta' tfal u bażikament it-tfal jafu lila. Illum inħoss li l-attività ta' tfal żdiedet qabel kienet limitata għal mużew u sports, imma l-lum mużew u sports U għet nara dal-axħar il-missirijiet kemm huma dedikati li minkejja li qed nitkellmu fuq ħajja stressanti, l-impenji, il-koppji jaħdmu tnejn li huma batjet. Jagħtu l-ħin tagħhom għat-tfal u jagħtu semmhom ukoll. Dik qed napprezza ħafna. Biex nirrispondi l-mistoqsija tiegħek kienet li qisu ġil l-opportunità għalija li nimla ħafna minn dak il-vojt li kelli ma' wliedi u issa niddedikaw lin-neputija. Kemm għandha żmien? Għalqet 3 snin f'Halloween. Min jaf kemm titfisset. Min jaf kemm tfisset. Għandha karattru partikolari. U inti kellek 2 boys? Di interessanti. Aħna żew subien. Mela aħna fil-familja kemm min-naħa tiegħi, kemm min-naħa tal-mara. U insertat min-naħa ta' Mojra li tiġi ġejt il-mara tat-tifel kollha boys. Mela jiena uħuti 3 subien. Jien għandi 2 subien, ħuti m'għandhomx tfal. Minnaħa tal-mara ħuta kollha subien in-neputijiet. Minnaħa tat-tifla kuġini tagħha kollha boys. So tista' timmaġina li meta ġiet il-prinċipessa x'attenzjoni kellha. Mhux tab xejn prinċipessa u min jaf kemm għandha pinks. Għandha. Għandha mhux ħażin. Infexxa kulħadd fil-pink. L-ispazju limitat fid-darġi. Proset, ma lissa dal-waqt insiru nafu jien naħseb girl, tini waħda wkoll. Aħseb li trid. Issa nfittex, menek naħseb. Mela. Nitkellmu fi Jannar. Ok. Nfittex. Xi ftit ġimgħat ilu inti għamilt statement fuq il-medja soċjali fejn għadt li għatiħu pass lura mill-radio. X'wassal għal dik id-deċiżjoni? I mean aħna lina Carlo is radio. Kienet numru ta' deċiżjonijiet u iktar milli ħadd pass lura fir-radio kien il-moment li intemm il-vjaġġ tiegħi fuq il-Magic. Din hija xi ħaġa li għaddejt minnha numru ta' drabi oħra fil-karriera tiegħi. Fejn imxejt minn stazzjon għal ieħor. Imbdilt, rġajt riġenerajt li l-nifsi għax nemma ħafna fil-breaks, u jekk nuħu break illi kważi rid li nintinesa. Għallek nerġa' niġi lura it's a fresh għal ħadd ieħor mhux jgħidu reġa' bidel. Kien vjaxxa 13 sena, Magic, illi kien l-itwal perjodu tiegħi fuq l-istess stazzjon tar-radju, qablu kien il-Bej, 12 sena. U bil-mod intħoss illi mhux qiegħed timbeżaq mis-sistema, ma qisek da bħal meta għamilt vjaġġ fit-tul, taf minn fejn qed titlaq u taf fejn trid tasal. Meta wasalt, x'ħad tagħmel? Ħad toqgħod iddur mar-roundabout u tħalli l-karozza startjata u min sejjer imkien. U hekk ħassejt jiena. Forsi kienet deċiżjoni li stajt għamilta qabel. Ma saħansitra ġifieri. Però ma kienet għadha ma nxtelitx il-bozza l-ħamra li xi noħroġ mill-bib tad-dar ngħid rrid imur ngħid bonġu with a smile. Ġifieri il-ħeġġa kienet għadha hemmhekk. Imma jiena tip ta' bniedem milli nifli x'jagħmel ħadd ieħor, nosserva.
U jekk jista' jkun fajnejja dak li tagħmel ħadd ieħor huwa sens ta' tkaxkir, jiena qiegħda fil-filosofija tiegħi illi ma rridx inkaxkar whatever I'm doing. Lek qed nagħmel xi ħaġa ma rridx min jismani jgħid same old, dan ma jaqtax qalbu. Dik ma rridx li tiġri li jiena. Ħallini qafar ftit u nerġa' nibdew nagħmel xi ħaġa oħra u dik ix-xi ħaġa oħra ngħid il ħaddini 3-4-5 snin proġett illi ngħid daħ wasal saw u mbagħad when the moment fits right ħanieqaf. U l-istess kontent nħoss fuq il-Magic. Ma rridx li nkun jien li nxejjaħ l-istazzjon. U ma saritx qabel għaliex sfortunatament ngħid irridu ngħidu li il-numru ta' prezentaturi fix-xena tagħna ta' numru stazzjonijiet li għandna huwa pjuttost numru limitat. Kieku kont naf li ħanħalli biżejjed nies warajja illi ħajkomplu triqhuma, naħseb konni qaf sentejn ilu mill-Magic. Għaliex ħafna ħasbu li bl-statement li għamilt jiena kont qed nagħmel referenza għall karriera tiegħi bħala xandar. Jiena ngħid li xandar diffiċli biex jieqaf. Emma forsi ġejt mifsija ħażin. Jiena għadni impjegat tal-PBS, għadni naħdem u l-pensjoni fadlila. Għax kien hemm inawgurali ħafna li hawnhekk nieħu l-okkażjoni wkoll li nirringrazzjahom tal-li ħasbu fija, imma le, ma rfajtx kompletament. Imma tnuħu ħajja daqsxejn iktar easy. Kifiex inkont ġifieri? U tmur l-istazzjon. Jiena l-iktar kmini li kon nibda ġifieri fi-storja ta' 37 sena, ngħidlek li 35 sena minnhom intom kollha breakfast. L-iktar kmini kien fis-6, ġifieri kont inqum fil-5 kwarta 5 nofs l-iktar tgħid li nofsija qabel, imma kont laki li dejjem għex f'żona li hija ċentrali u l-stations li ħdimt fuqhom ma kienx ikolli vjaġġ ta' aktar minn 10 minuti. Semmejt it-traffiku jien kelli din il-fissazzjoni, għamilt perjodu għaddej minnha illi fil-vjaġġ tiegħi mid-dar sar-radio not il-karozzi li ġejjin opposti. Wow. Tant it-toroq kienu deżerti. U kont ninduna li l-ikbar ammont ta' karozzi illi kont niltaqa' magħhom ġejjin bil-kontra kien ikun il-ġimgħa filgħodu. Tgħidli għaliex. Għax il-ħamis kien qisu jibda l-weekend, il-bej kien Paċeville u għadu hemmhekk, allura konna iktar volum ta' karozzi ħarġin minn dawk in-naħat. Sejn fi żmien l-erba' kulħadd kien joħroġ. Ġieli kun ikun hemm one nofs ukoll it-tnejn filgħodu, għax Paċeville meta l-club scene kienet għadha healthy, ġieli kien hemm parties, il-konsept tagħhom kien Sunday night. Żgur. Paċeville u niftakar ġifieri ġenerazzjoni ta' żgħażagħ ta' early 90s li kienu jieħdu Monday off għax ma jifirħux imorru għax-xogħol meta jkun diġà sebaħ. Żgur. Ġifieri issa. Issa riċenti kont inqum fis-6 neqsin kwart, sas-6 war jintib ta' bniedem li għandi kollu xi preparat minn qabel u jekk mort ir-radio poġġejt nafx ħadd tkun l-ewwel link, il-co-hosts kienu jkunu preparati, ġifieri tajjeb irridu ngħidu li minn mindu r-radio daħal l-konsept ta' għandek l-anchor li huwa l-main presenter u l-co-host miegħu. Mhijiex xi ħaġa li iltaqgħu 2-3 min nies fi-studio qalu, all right, ipoġġu bil-qiegħda, intellaw il-fejder. U naqbdu paxbxu. Poġġu mel, all right. Fejn ħadd waslek diskursata. So aħna kellna element ta' preparazzjoni, konna naqsmu bejnietna prep sheet, kulħadd jitfal kontenut tiegħu. Mbagħad tirrealizza l kulħadd għandu l-karattru tiegħu, jien naf jekk Karlo ħajitkellem fuq mużika hija xi ħaġa naturali, fuq affarijiet li jiġru f'Malta, għax interessani l-attività kulturali, x'jiġri fit-torqa tagħna, eċetera. Int forsi tkun inklinata fuq affarijiet li huma relatati moda, social media, allura kulħadd kellu qisu id-dipartimenti tiegħu, mbagħad kif ilaqgħu f'diskussjoni. Il-challenge huwa kemm tagħmilha tinsema reali. U kienet tkun reali għaliex il-kontenut tagħna kien ikun point form nafu fejn ħammorru bid-diskursata, fejn ħammorru fejn ħaniqfu biha. Għax intkom meta tkun fur-radio anki l-ħin between bejn kanzunetta u oħra. Qed niddiskutu what's coming up. U limitat. U limitat. U llum iktar limitat, isa l-istorja tirrepeti ruħha, għaliex jekk tinnota diski saru għal mhux iktar minn 2 minuti u 30 sekonda. Radio tant sar fast illi
laqqas naffordjaw li diska jkollha introduzzjoni ta' 15 jew 30 seconds instrumental qabel ma jibdew il-vocals. Issa, boom, mal-ewwel vocals. Irridu nisimgħu l-chorus mal-ewwel. Għaliex id-diska trid taħta fil-listener mal-ewwel. Bħal kollox. Kollox. Taf li laqqas tajt kasa ma bħal kollox fid-dinja hux. Anki għalhekk forsi anki series huma aktar popolari mill-movies għax il-movies iktar slow moving minn series. Taf li laqqas tajt kas. Jiġifieri llum il-ġurnata tmur ix-xogħol iktar tard. Le. Dek tmur. Dik rid inżomma. Okay. Għal numru ta' affarijiet. One illi peress li sa xogħol qiegħed wara l-kwinti ħafna tisaqsu ili. X'qed jagħmel Karlo? Ċetta. U jiena niddiskrivija bħala jiena id-del tal-preżentatur. Ġifieri r-rwol tiegħi huwa involut ma' l-istazzjonijiet tal-kumpanija, għandi ċertu responsabilità, però tinkun il-persuna wara l-preżentatur. Jgħidu wara kull raġel hemm raqwa li tgħinu fil-karriera. Lady Macbettu. Minix il-mara. Ma qiegħed hemmhekk bħala punta referenza biex ngħin numru ta' preżentaturi oħra. U dak huwa rwol ieħor li minn dejjem kien jinteressani li ngħin preżentaturi u iktar itini sodisfazzjon li nfittex preżentaturi oħra. Ma ngħidx nies li huma interessati għax jekk inti interessat u għamilt il-pass u ġejt qoddim jiena għalija diġà nikkunsidrak preżentatur. Preżentatur ma tagħmlux. Preżentatur tgħinu biex isib iktar u jikkonċent iktar fuq il-personalità tiegħu. Don't try to become like Mr. X or Mr. Y. Be yourself. U jiena għalija dak li għamil il-preżentatur. Però tħossek ċertu vojt ġieli tgħaddi minn ħdejn il-kuruturu tal-oner u tajt. Et ngħidu kważi xarejn issa, forsi għaddu kmini wisq. Għaddejt perjodu f'ħajti jiena li għamilt żmien twil ma nxandarx, kienet sitwazzjoni oħra, imma inti tadatta wkoll, imma l-fatt li għadni qiegħed hemmhekk fl-istess binja. Ngħaddi mill-istudios, nidħol fl-istudios, ġieli nirrekordja voice-overs ukoll, ġifieri bqajt indawar bl-istess nies. So dik kienet biex ma nimissjaħx daqshekk. Però nagħmlu ċara li ħadd ma ħadlek postok, dik kienet le, mhux il-każ. U kieku rid inxandar, stajt neqpa' nxandar jien. Ġifieri ftakar il-PBS għandna tl-istazzjoni ta' radju, għandek Radio Malta u l-Istazzjon Nazzjonali, Radio Malta 2 u Magic. Però ħassejt jiena li la wasal dan il-pass issa għandi bżonn nieħu dak il-break, dak il-break mhux biex inqum tard. Għamilt enfasi li jiena irrid neqpa' ngħix l-istess ħajja, l-għonet minix bniedem ta' traffiku. Ġifieri ma nafx kif nirreaġixxi li kieku inqum tard biex minn għalija nagħmel ħajja komdalija u nispiċċa stranded f'xi bypass u nieħu siegħa biex imur għax-xogħol. L-enerġija tiegħi tibda tinħel hemmhekk. U secondly, fix-xogħol tagħna it's never a dull moment, ġifieri li tidħol l-uffiċċju tajt x'ħalqod nagħmel issa. L-aspett kreattiv int trid toħolqu. Ġifieri jien irnexxieli li meta ħadd id-deċiżjoni konna f'biha qisu xarejn u nofs 3 xhur qabel id-dettall tad-data li ma kienx hemm, kont diġà nipprepara lili nnifsi for the next phase. X'ħankun qed nagħmel jien wara l-kwinti. U nassigurak li l-ħin qed iżommni biżżejjed minkejja li mill-ġurnata xogħol tiegħi m'għandix 3 sigħat fl-istudju u dak it-3 sigħat dak kien challenge li nimla 3 sigħat oħra b'affarijiet li produttivi li nista' nagħmel f'uffiċċju waħdi. Min dejjem, mel inti għat li preżentatur ma tagħmlux tajjeb, isek mhux ngħid titwieletek, imma jkun hemm il-personalità tiegħek li mbagħad inti bħalissa tajt. Tigwidah. Però mhux jiġifieri li inti Karlo Porġbonati so many years ago qomt fil-ħodu għattara jena rrit isir, inti ħdimt ħafna biex wasalt, fej wasalt u għandek backlog ta' ħafna esperjenzi. Għajdu rakkonti. Għandek ħafna rakkonti, per eżempju, inti ġifiri anki l-iskola konti ġa jisek DJ, mux.
Ara, jisu minn età ta' bejn 8 u 10 snin, mal-ewwel kelli interess fil-mużika. U rakkontajt ħafna drabi din l-ewwel birthday presents tiegħi kienu jkunu singles iż-żar 45 RPM u kienu jkunu l-ewwel diski li qed jibnu l-collection tad-diski tiegħi. Ġifieri jekk nieħu l-fażijiet tal-karriera tiegħi, l-ewwel bdejt bl-interess li nisma' d-diski, għax nisma' r-radio, u mbagħad trid insir DJ fejn back in the 80s kienet popolari li kellek DJs mobile discos dak iż-żmien li inti jkollok l-apparat tiegħek u jistidnuk jew jitolbuk li doq f'numru ta' kożijiet minn mamodija sa' engagements il-lum saru rari, tiġijiet, anniversaries, birthday parties, etc. Dik kienet fażi li għaddejt minna wkoll, u mbagħad ix-xewqa li nagħmel breakthrough fil-club. Li tkun residenti fi club. Waslet dik ukoll, kont f'numru ta' clubs f'Malta fejn il-clubsing kienet ħelti ħafna. U rridu ngħidu li dak iż-żmien ma kienx hawn l-influss ta' barranin, jiġifieri x-xjena kienet tiddependi mill-maġġoranza ngħid 70% mill-Maltin u mit-turist illi ma kienx fin-numri li llum qed naraw qed iżuru l-pajjiż. Però in the meantime kien hemm ir-radju illi qed iberren f'moħħi. Allura jien bdejt nigwadanja l-esperjenza tiegħi tal-għażla tal-mużika, how to entertain the crowd. L-għażla tal-mużika, dik vera baqgħet f'moħħi li kontu tixtru l-LPs? Albums. Albums u kien hemm ġifieri għall-clubs kien hemm is-singles iż-żgħar li mbagħad imxew għall-kbar 12 inches li tkun mainly id-disk oriġinali ma extended. Ġifieri jekk id-disk oriġinali kienet tkun dak iż-żmien ta' 3 minuti u 40 sekonda, l-extended ġieli mis-7 minuti. U tkun il-club version. Oh, okay. U dik kienet tkun il-verżjoni fejn ġifieri hawnhekk kan nidħol daqsxejn fit-teknikalità. Fejn indoqqu lilna tagħmlilna aktar faċli biex nimmeċċjaw beat to beat u jkun hemm loop fin-nofs tad-diska tkun repetuta u d-DJ juri l-kapaċità tiegħu li tilaqqa żewġ diski mingħajr inti ma tinduna li qed tiffejdja minn diska għall-oħra. Saqajkom għajjanin, muġuwajn u jridu s-sirħan, mela ejjew Amrita, il-post magħruf għall-kura tas-saqajn. Aħna nifhmu l-importanza tas-saħħa tas-saqajn. Nofru suletti u żraben magħmula biex itukom is-sapport u l-komdità li jixirqilkom. Is-suletti tagħna huma magħmula b'esperjenza, professjonalità u teknoloġija biex takkomoda s-sieq propju tiegħek u tindirizza l-problema speċifika tiegħek. Mela ejja ħantejbu l-kwalità tal-ħajja tagħna. Amrita għal saqajn b'saħħithom. It-tfajla ta' Mark organizzat ikla ma' sħabhom fl-okkażjoni ta' eluq sninu. U dan Mark. Evita li jġrilek bħal Mark. Jekk trid torqod sew bil-lejl. Mattress collection. It should cost $1 billion to look that good. Take it all off, it's pure. It should cost $1 billion to look this good. Check my technique. All the pretty boys to the floor. Million Gold, the new fragrance by Rabanne. Pero rakkontajt li ovvjament kontu tixtruhom intkom u kontu tara minn ħajsifer, minn ħajmur Londra. Dik kienet struggle għax anke r-radio, fis-sens dak iż-żmien ma kienx hemm social media. Anke biex tisma' top 40 charts. Online u jġibu ilek wara l-bib. The closest kien jew tara Pop of the Pops ta' xi ġimagħtejn jew 3 ġimgħat wara fuq it-television biex tkun taf x'qed tiġi jew kellha tixtri magazines. U tixtri magazines taqra biss minn tixed tisma'. So jien min jaf kemm il-darba. Irriskjajt li xtrajt diski u ma nafx literalment kaxxa magħluqa. Imma dini il-kunċett qed tagħmilli hekk ara moħħi li kieku Karlo ma qabax id-diska u xtra
ħadd ma jkun għadu semmaħħa Malta, tipo, apart from the TV, for radio. Di kienet for radio, Il-radio, fil-kas ta' Radio Malta, jien niftakar Radio Malta, back in time, ħafna żmien qabli. Peress li għamil żmien Rediffusion, kien jirċievi ħafna demos mill-Ingilterra. Irridu ngħidu li il-PBS, Radio Malta, probablement għada bħala waħda mill-ikbar libreriji ta' diski li teżisti fl-Ewropa. Bħala kollezzjoni, ġifieri niftakar darba. Fl-Ewropa. Case in point, niftakar kienu ġew żewġ studenti, minn studenti kienu Svediżi li kienu jagħmlu teżi fuq l-istorja l-anaf tar-radju jew tad-diski bħala vinyl. U kienu ġew iżuru l-librerija tagħna. X'niftakar dak iż-żmien apparti BBC kien hemm xi stazzjoni ieħor il-Ġermanja u Malta, ma niftakarx il-place kien mażgur li l-kollezzjoni tagħna kienet mat-top 3. U hemm kollezzjoni interessanti, mhux ħanajt ta' valur fis-sens ta' valur ta' flus. Hemm dak il-valur imma llum il-ġurnata l-affarijiet inbidlu. Għalkemm għaddejna minn trends li qisu turntable reġa' daħlet fid-djar, jinxtraw id-diski, hawn ħafna kantanti u bands li hawn min qiegħed jippressa d-diski wkoll, ma qisu iktar għal cool factor li jerġa' jinaqbadna d-diska f'idejna. Ma Radio Malta għandu waħda mill-ikbar collections, Sansitra 78 li huma diski li kienu jindaqqu fuq il-gramophone. Hemm collection interessanti hemmhekk. U mbagħad beda jevolvi għas-CDs, eċetera. Imma fil-clubs kienet xi ħaġa oħra. Fil-clubs kien hemm dak l-element kompetittiv. Jien niftakar li meta tkun residenti fi club, inti għandek il-vantaġġ, speċjalment mal-ħwienet tad-diski jew Malta. Illi kollok dak il-privileġġ li l-owners tal-ħwienet iħarsu lejk bħala wieħed mit-top clients. Għaliex? Għax il-club kien jistabbilixxi budget ta' xint nefaq f'diski, allura għandek dak il-vantaġġ li jekk hemm diska li ġew numru limitat ta' kopji tagħha, hemm ċans li inti tkun preferut. Mhux hekk. Għaliex magħha jafu li business guaranteed ma' ċertu klijentela li taf li daw ħatarawhom kull 15. Niftakar li kważi darba fil-ġimgħa kont imur daqqa f'ħanut u l-ġimgħa ta' wara naqbiż dak il-ħanut u mmur fit-tnejn l-oħra. Jħanajdlek aneddotu ħellu li min jaf kemm il-darba kelli nidħol il-belt u nġorri l-xaħat miegħi. Illa li kont imur fit-tlet ħwienet. U jien mistħi dinatura li jien mhux ħanidħol fit-tieni ħanut bil-basket tad-diski li għaddi kemm għamilt shopping minn għandu qabel u mmur fit-tielet wieħed biż-żewġ bastijiet ta' qabel. Allora ġieli kien ikolli xaħat miegħi li jistennieni barra jew biex wassalni x'kont għadni żgħir. Jew bil-paċenzja biex jistennieni biex għamilt xirja minn hawnhekk, xirja minn hemm u xirja minn naħa l-oħra. U daw il-biċċa kbira kienu jċemplu li kien jgħidu li isma' wasalet il-collection għandek id-diski merfwajn, ġieli kollu nkunu nafu x'diski li ġejjin u kun jerfhom, u apparti li kont nixtri mill-clubs kont nixtri għall-collection personali tiegħi. Għax kienet ukoll kompetizzjoni within the same club fejn konna nkunu 2-3 DJs, kien ikun hemm il-barranin ukoll. Jien irid ngħid li forsi kont wieħed minn tal-ewwel Malti li dħalt fil-clubs f'Parcheville qed nikkompeti f'sens tajjeb ta' ġifieri ma' DJs top DJs li ġew mill-Ingilterra li kienu superstar DJs ta' dak iż-żminijiet. U waħda mill-affarijiet li stajt nikkompeti biha kienet l-odda. Li jien għandi l-collection tiegħi, għandi diska partikolari li kont minn tal-ewwel qed indoqqa u jekk tismaħha fil-klabb, ħadd tisma' l-verżjoni oriġinali tal-klabb għax inti ma tix tkun egoist mal-udjenzi tiegħek. Imma Karlo kien ikollu r-remix tagħha, u r-remix jiġifieri hija l-istess diska. Extended bħal tal-klab, imma ikun hemm daqsxejn tweaking fiha. U normalment kienet pereżempju diska saret popolari, xarejn wara kienet toħroġ verżjoni slightly different tagħha. U Karlo kien ikollu dik il-verżjoni, you know. Dak kien sabiħ parti mill-istorja tal-clubbing ukoll, it-terrakota dawn l-affarijiet. Inti anki Londra marfuk. Londra, jien l-ewwel darba li sifirnina u l-mara għal-ħanimu. Kemm kellek żmien? Fil-92.
Okay. Fil-92. Ma tlix kemm kelli żmien imma msoq. Kemm kelli żmien? Le, kemm ilu żmien fil-intek jiena. Kelli 24 sena. Tuk żgħir. Minkejja li f'dawk iż-żminijiet kważi kienu jarawna illi biżna ċertu età. Biex tiżżewġu. Għax iż-żwiġijiet kienu 2021. Illum il-ġurnata. Għax biżna 21, dik ma żewwix. X'in tistenna? Wara jdilhom illum. Vera. Nistenna l-42 jgħidu dak biex 21. Vera. Vera. Għara, darba kelli incident ħelu. Peress li kont id-doq f'Paċivil, kien ikun hemm ħafna opportunitajiet fejn Maltin isifru aħna Londra nħobbu għal Maltin. Forsi naqset daqsxejn issa. Ma vera. Imma l-Maltik ħajsifer l-Ingilterra l-ewwel imur Londra. Londra, vera. Iżet milli morru naraw il-Papa kienet Londra. Allora kelli ħafna ħabieb li kont nagħmel wiċċi magħhom, kont intihom lista ta' diski li jiena kont naħseb li huma adattati għal klab skont il-magazines li nixtri, jew għax l-artist u naf x'inhu l-productions tiegħu, jew għax ġob li ta' diska, jew għax forsi l-label naf x'inhu l-ħost tal-label. Pereżempju jien l-istil tiegħi kien dejjem house. Mux ma konċ kummerċjali, imma is-sets li kont nieħu gost jiena u kienu jistennewhom fil-klabs kien ikun l-after hours tiegħi. Li l-ewwel kien ikonna il-perjodu fejn għandek il-massa ta' nies, u mbagħad wara s-satejt li ta' filgħodu tista' tispeċjalizza l dawk l-udjenzi li irdu jisumgħu xi ħaġa differenti. Tista' tesperiment iktar. U niftakar darba kont mort f'dan il-ħanut tad-diski kien f'Soho area li kien jispeċjalizza fil-mużika tal-klabs u għaddejtlu il-lista tiegħi. U daħres li l-lista, għara fil-kalligrafija, għalli, għalli, this is for the Maltese guy, right? U baddit għax tant batlu listi manies differenti jena dan, li drani mill-kalligrafija. Tinsiex, men social media, għatma ċempil, ġifiri, darba kien irrakomandani b'dan il-ħanutu tal l-indirizz ħabib tijaj DJ Inglis, għalli minnem tibda tixtri. Wow, u għara fil-kidba tijak. Għara fil-kidba, u baddit u di għatlu għax fajni li għatlu I'm the guy who wrote all those lists in the past. U kienet situazzjoni ħelwa. Ma minnek ma kien? Le, dikka. Jew dik oħra. Dikka kelli oħra, dik niftakar kont Oxford Street, morti xiri minant l-HMV, kien hemm tnej, l-HMV u l-Virgin. U meta kienu jarawk li qed tażel ċertu tip ta' diski, salespersons li ħafna minnhom kienu jkunu DJs fi clubs ma jew part-time DJs, jew full-time DJs u fil-għodu jagħmlu part-time jaħdmu f'record shops. U kien hemm partikolari nduna milli d-diski bdejt nażel jien li l-background tiegħi huwa klabix. U beda jsemma li diski, insomma, u saqsini minn fejn jien, għatlu minn Malta, insomma, għalli xtami, għatlu kon diġa radio dak żmien, għatlu radio club DJ, għalli club fej, għalli da Paċivil in Malta, dan qed ngħidu fl-istess perjodu ġifieri, naħseb kien fil-honeymoon stess, 92. Għatlu hija Paċivil, għatlu I play sticks jena, u da dar fuq sieħbu, u battob kombinazzjoni sieħbu għamillu olla lajbra spazfiċi jieħor da. U għarkitni għajni dak il-ħin, matlu xej, għabadġi fuqi, għatlu you gave me that funny look, għatlu you gave your friend that funny look, għatlu what about it? Għalli, to be honest, għalli, I've heard so many people playing as sticks, għalli, ħassajt l-inti għet mill-ħafna li tuża l-isem tal-klab biex televa l-popolarità tijak. Jiena li dak il-ħin kien ċertifikat fis-sens li realizzajt kemm il-klab huwa popolari partikolarment mal-Ingliżi. Ġifieri l-Ingliżi jinżlu Malta biex jinżlu l-Sticks kien dak iż-żmien. Early days ta' Ibiza kien, imma Malta kienet tilfet l-opportunità li tidħol in competition ma' Ibiza, u ma daqshekk kien popolari Paċivil mal-Ingliżi. Ġifieri niftakar li ndoq 60 fil-ġimgħa. Tuesday night ħiereġ xemx jew xita, iktar xita jew dlam irid ngħid għax-xemx. Fix-xitwa toħroġ fix-xemx. Fix-xitwa minn għalik li sejjer lejla għal xejn, isiru s-sieta filgħodu f'daqqa waħda tiftaħ għajnejk u tara ċorma Ingliżi quddiemek. U ftit Maltin, u ftit Maltin kienu jkunu dawk li huma verament tal-post ngħidu li jgħixu fil-klabb mit-tnejn jew mit-tlieta sal-ħadd. U lada filgħodu ma nafx kif kienu huma għax-xogħol. U hekk speċi dikinhar irrealizzajt jiena how lucky I was li il-klabb kien fuq pjattaforma internazzjonali.
U ma minnix kien. Għatlu, insomma, whenever, għatlu if you're coming over, għatlu be my guest. Mxek. Ma kienet esperienza ħelwa dik, kien moment ħelu. Eċtu bħala DJ, eċtu jisu ħajjoħra, din joħra, mallum il-ġurnata. Naħseb mod egoistiku ngħid li dak iż-żmien stajtej xullum il-ġurnata lex. Mbagħad il-club scene evolvit mod ieħor li d-DJ kellu jsir promoter biex joħloq l-opportunitajiet għalih innifsu. Jien ma kellix għalfejn nagħmel dik, għax jien kont impjegat mal-klabb, jien kont naf li żgur garantiti kellek il-ġimgħa sibtu l-ħadd. Miet il-kunċett tal-ħadd, il-club concept beda jonqos bil-mod il-mod, iż-żgħażagħ bdew ifittxu alternattiva oħra ta' entertainment apparti l-klabb. U qisu issa it-faded out għal dak il-ftit ġimgħat tas-sajf. Beda diħal il-konċett tal-one-off parties, l-underground parties, mbagħad evolvew festivals ukoll. U kelli nagħmel dak il-pass ukoll jiena li nidħol fil-parti ta' organizzazzjoni bħala promoters. Kont dulċir ukoll. Qabel dan kollu. Kemm biżna biċċa kbira. Kien periodu. Taf ġifieri taf tagħmel kekijiet. Le, ġifieri jiena ignorant in capital letters fej titħol riċetta. Imma jiena dejjem il-forte tiegħi kien it-tiżin. Ġifieri jekk fid-dolċerija tagħna konna nagħmlu l-passi nżejjinhom jiena. Jekk kien ikollna t-tiġijiet, kont nagħmel il-garnishing bil-ħxejjex fil-buffet tables. Il-forte tiegħi kien il-kreattività, il-kreattività. Ġifieri il-prodott lest u jien ħanżejnu qabel ma nisponuh. Wow. Terġa' tmur lura għal illum il-ġurnata ma naħsibx. Illum il-ġurnata ma naħsibx. Għadda wis żmien, kull meta nara xi ħaġa ikun hemm dik il-ħeġġa qisek biex terġa' tmur lura għal ftit u terġa' toħroġ minnha. U rridu ngħidu li l-catering bħall-entertainment jikkommettik ukoll, ġifieri għax meta jiġu festi trid taħdem iktar u li jeżistu weekends u lanqas jeżisti orarju. Però kienet diffiċli għalija li kont l-ewwel wieħed mill-Borġ Bonaċis illi għat ħanamel stop jien u ħamura xaġa kompletament differenti. Sepp l-unika wieħed u l-familja. Ma konx l-unika wieħed, għax bat kien hemm oħrajn li they followed. But you paved the way, ha? Għajt, l-għamela dak ma l-għameli xien. Naf li ċaġa li ma tantx titkellem fuqha, pero ovvjament fil-ħajja tiegħek mhux kollox kien wartu żgħar. There was a time fejn inti kont marit. Sibt glandola. Xadda minn moħħok dak il-ħina, xi qassisna immaġina. Mhux li lemmi fid-destin, imma qisu il-bniedem hemm pjan li tista' forsi niddiskrivuh bħala destin, imma dak kien perjodu meta jien waqaft minn stazzjon ta' radju kien il-perjodu ta' XFM, meta tlaqt mill-bej u I moved to XFM u għamilt 5 snin hemmhekk. U l-istess kif wasal żmien li I move on, bid-differenza li hemmhekk kont tajt riżenja u ma nafx fejn insejjer. Ġifieri ma kellix plan B. Wow. Ma kienet neċessità li rrid nieqaf u għat issa naraw. Dat ngħidu 13-14 sena ilu. U kont ngħid x'hemmx titla' kulħadd xi okkażjoni tinqala. U forsi dak iż-żmien kont qed nikkunsidra li jekk ma tiġrix bir-radju, forsi nikkunsidra mmur lura l-catering. So kien hemm numru ta' options ma kienx hemm pjanar. Kien Diċembru li waqaft, iftakar, mbagħad qed nagħmel perjodu, l-istess qed nagħmel perjodu 4-5 xhur wieqaf u mbagħad naraw u fejn nagħmel il-comeback. Kelli dan l-inċident li kont indunajt li tlat li lamp, għamilt it-testijiet u mbagħad kien ir-riżulta li kelli l-linfoma. Jiena
it's a mild cancer, u qatt ma smajt bih qabel. I was diagnosed insomma, u kelli nirreferi għal kemoterapija. U kien perjodu illi kont irrassenjat li sa tissa dan il-passaġġ li irrid ngħaddi minnu għax ma kellix turbulenza tax-xogħol. Ġifieri waqt li kien għaddej il-kassija jien kont mbagħad qisek tiġi ikollok dik il-kalamita li tibda tisma' ħafna stejjer ta' nies li għaddejjin mill-istess sitwazzjoni tiegħek. U kont nisma' sejjer ta' nies li jgħidulek isma' dana bil-forsi li timur għax-xogħol għadha filgħodu, ir-reazzjoni tal-kemoterapija kemm psikoloġikament u mentalment. Mhux kull ġurnata tkun l-istess, u filgħodu tajt xi pjaċir li nerġa' nara x-xemx. Tiġi l-għada tajt kemm ma nixtieqx li ftaħt għajnejja. Jiġu momenti li tajt li kemm nixtieq jagħti x-xogħol biex nitħeġġeġ u naljana rasi. Tiġi ġurnata tajt imnalla m'għandix xogħol u mnalla m'għandix għalfejn noħroġ mid-dar għax ġismi ma jtinix. So sa ċertu punt il-fatt li ma kontx għaddej bl-impenn kienet a blessing għalija u sajt nikkonċentra biss fuq saħħti u l-proċess biex jinfiq. Luckily, illum għadnijaw. Kien fl-istess situazzjoni tiegħi li kien b'saħħtu u tlifnieh. Kien hemm nies li saħansitra ġew id-dar jagħmlu li kuraġġ u tlifnihom xarejn wara. Kollha ħabbib tiegħi da. Però dik hija l-ħajja. Kellek persuna speċjali li kien jiġi jagħmillek il-kimo u wkoll dik oħra. Kien persuna dedikat. He used to make it a point. Issa nitkellem fuq perjodu ta' 13-14 sena ilu, ġifieri llum l-affarijiet inbidlu. Imma kienu jgħidu li ukoll tagħmel id-differenza ta' min qiegħed iħawwat ir-riċetta. Li kon nisma'hom jgħidu. U dan he used to make it a point illi jkunu. Mark. On his day off kien ikun jaf li jmissni u kien jidħol. Ftit wara tlifna lilu. Forsi għaddew sena sentejn u hekk tajtu x'ironija l-ħajja. U kultant saqsi lilek innifsek tajt għaliex mhux jien. U fl-istess ħin tgħinek illi tapprezza l-ħajja tajt dik id-divinità ħallitni għal xi skop. Allora il-ġurnata tija u tija sew. Make them count. Ekku. Imma insomma. Dik kienet fażi. U wara li għaddilek? Komplejna. Mort il-magic? Le. Ftit wara dak kien periodu ta' xi sena u nofs, ftit wara. U inti għat li f'dawk sena u nofs kien waqalek xarek. Ejbi. U inti ma rridx li jaraw kien nies. Ma rridx l-attenzjoni. Ma rridx li jgħidulek miskin. Miskin kienet iddejjani. Però jina minkejja li dejjem kont espost, jinda xejn misħi wkoll, anzi misħi. U ġieli nkun introvert ukoll, għaliex ġieli nkun fil-kumpanija tan-nies u nbagħti biex nibda konverzazzjoni. Sakemm wieħed jakkwista il-konfidenza tiegħi, imma qegħdin hawnhekk ma' sħabek tkellimt, mhux tip imma it's hard to break the ice daqsxejn diffiċli jiena. U ninnota li minix waħdi fix-xena tagħna, ġifieri tkellimt ma' ħafna xandara li jagħmlu għaman nies u jgħidu possibbli ma jifhmunix in-nies. Li intom għandkom il-vantaġġ li tajju grazzi tal-li tqajmni fil-għodu proset tal-programm u smajtek tajte jien il-persuna li ma nafiex qed napprezza li qed tapprezza xogħli, x'ħan naqbad ngħidilha. Għax ma naf xejn fuqha. Allura mbagħad isek tidra
inti tifformula numru ta' mistoqsijiet moħħur tajtara, nsaqsi din il-din, dak li doħra, u tibda toħloq dik il-konfidenza, il-mikrofon qed noqtu spiss. Tara, għax ma nkunx fl-istudio. Ma nkunx fl-istudio, tajt. Tindari ideja jintrabtu. Imma mbagħad kont għamilt perjodu l-ewwel opportunità li kont ġejt avviċinat mill-management ta' Radio 101. U mort għamilt periodu pjuttost qasir għax għamilt minna li 9 xhur u kienet l-ewwel darba li kont qed naħdem fuq stazzjon tar radju politiku għalkemm ma kellix naqsam xejn mal-politika again mort għal breakfast show però kien breakfast show daqsxejn differenti għaliex kull stazzjon tar radju għandu l-policies tiegħu naf pereżempju kien ikollhom il-qari tal-gazzetti, l-inklinazzjoni politika kienet tkun hemmhekk, ma jiena dejjem żammejt fil-karriera tiegħi dejjem żammejt il-bot mill-politika għalkemm ħdimt fuq 3 stazzjonijiet ta' televiżjoni, dort kullum kien, ma dik kienet l-uniku moment li ħdimt fuq stazzjon ta' radju politiku. U matul dak il-perjodu mbagħad ġiet l-opportunità li mmur il-Magic. Illum ngħidha. Meta ġejt biex nibda Radio 101, ftit qabel ġejt avviċinat mill-PBS u mort għal dan il-meeting u ġimgħa qabel ma bdejt Radio 101 kienu offrewli to take over Magic. Apparti li kien hemm il-kontratt, kien hemm il-kelma li jiena tajt u rrid nonora dak il-kontratt li kien ta' 9 xhur. Minnaħa tal-PBS l-istess kellhom il-gost u l-pjaċir li jistennew li jiena ngħaddi dawk id-9 xhur. U l-kariga kienet baqgħet vakanti għalija. Però kien moment daqsxejn challenging għal fatt li jiena rrid inkun professjonali biżżejjed illi nagħti il-101% tiegħi għax il-frekwenza li ma nagħtix indikazzjonijiet li qiegħed hemmhekk jiena asfur tal-passa għax naf li jiena minix għalem. Dik kienet challenging għalija u għenitni li nikber iktar fil-personalità. Baġġi l-periodu tal-Magic. And the rest is history. And the rest is 13 years warajna wkoll. Ġil-Magic, dak iż-żmien Magic kien stazzjon ta' radju li tela fuq kunċett ta' Let's Talk More Music, ma kienx hemm preżentaturi, ġifri meta ħadd over il-Magic jiena laqgħa studio ma kellu. Kien PC mitluq f'kantoniera, letteralment. U bdejna bil-mod nivolvu għal stazzjon tar radju kummerċjali. U dak li jollum il-ġurnata. Proset. Ma nixxans nitkellmu fuq affarijiet oħra li tagħmel il-Gun Hotel. Daka. U l-katedrali. X'katedrali? Iwilet, tagħmel il-żgħar, tagħmilhom żgħar. Modell ta' knisja. Il-modell, mhux il-katedrali. Ma nagħmel xejn, dak huwa hobby ieħor. Ma naċċel dak huwa that's the other side of me. Li minn tkun ċkej kien kont direttant tal-festi kelli nannu kien joħodni l-festi, ma kienx isuq nannu għarru tal-narb tal-linja sejrin mill-belt naqbdu karza minn Puturjal u daqqa morna ħallija u daqqa mornem u daqqa mornaw. Mbagħad għaddejt minn perjodu fejn jiena tlift kollox bil-clubbing dejjem xogħol fil-weekends. Imma dik in-niċċa baqgħet fija me. Dettant tal-ġimgħa kbira, bdejt minn Sedvari minjatura tal-ġimgħa kbira, u mbagħad dejjem kien jaħsib li kolli modell ta' knisja, għandi modell ta' knisja, jien ma nagħmel xejn ħlief illi naf xirrid u nordna x-xogħol minn in-nies li titlob ħafna xogħol ta' snajja minn ħaddiet sa induratur, sa skultur, sa mastru daxxa, tmiss l-arti kollha. Wow. U di tal-Gun Hotel dejjem kien jinteressani affaxxina għax indur il-knejjes u nara daw il-bukketti sbieħ armati fil-knejjes. Imma ma kellix idea. Mbagħad kienet għaddiet fażi qisu fl-lejl aħħar tal-80s il-bidu tan-90s kien diġà beda, ma qisu fl-aħħar tan-90s il kien hawn dan il-boom, il-beda l-interess fil-Gun Hotel kienu ħafna nisa kienu jagħtu l-korsijiet u ħafna jmorru jitgħallmu, jiena tħammur ma' grupp ta' nisa nitgħallem il-Gun Hotel. Biex jgħidu da veru ma jgħati nifsa xej, ankarga, u niftakar kienet marret il-mara, u l-mara tal-mid bizzejiet li jena ħadd il-basics minna. Tallem lile. U tal-limt bid-dar. Tajjeb. U frankajt il-mezzata tal-korsijiet. Eżattu, ħalsidhom il-mara. Dak huwa hobby ieħor.
Il-mi, għadda l-ħin, għanrijina issa namel palek, għaddinna l-ħin, ma jena vera ħad pjaċir. Tanti uħor. Insirna fek iktar. Di l-ewel poddata tijaj. L-ewel poddata. Grazzi. Għad gost. I'm honored. Nerġa niġi. Grazzi. Kulħat tekjaj, tiġi kulħat namlu l-number 2. Qabel ma titla. Għanna naqra għalik għal-mara, għal-katedral. Għal-knisja. Grazzi. L-valletta, glas ma titħolx, ġifiri bħala proporzjon zaħira ħafna titkun daqsek. U għawek għanna fuiħa, grazzi l-tax biex perfumery di I can buy Antonio Banderas. Thank you very much. Jiena ċerta li il-leħen ta' Carlo ba' għanna. Biex nisimaw, ġifiri għan nisimaw, it's not the end. Fadlina. Jiena meta spiċċajt minn Magic mbagħad trid nagħmel statement ieħor biex niċċara s-sitwazzjoni u l-aħħar sentenza tiegħi kienet I'm not done yet. So sanħallu l-futur u naraw x'joffri l-qudiem. One day at a time. Eżatt. Grazzi. Tanti ħolilek. Grazzi. Qabel ma nagħlaq nixtieq nirringrazzja lill-sponsors personali tiegħi, il-Hair by Allison, lil Gabby għal makeup Gabby Vella, lil Morgan għal ħwejjeġ u Luxonas Asset. Għadkom kif segwejtu kellimni, il-podcast ta' gwida li hu miġjub lilkom minn Ferrara Casa, Amrita Foot Care and Wellness Center, Mercedes-Benz Malta, Valletta Glass, l-Awtorità għall-Ambjent u r-Risorsi, Mattress Collection, Pizza Hut,